Wara ħidma mill-gvern preċedenti biex is-satira politika terġa' tirritorna fil-karnival, din is-sena l-karnival mistenni jinkludi dan l-element. Is-satira politika kienet waqfet kważi 80 sena ilu meta l-awtoritajiet Ingliżi kienu qed jaraw li l-karnival jista' jservi bħala spazju għal protesta fuq il-konflitt bejn il-lingwa Ingliża u Taljana li kien għaddej f'dawk iż-żminijiet. Imma l-politiċi li se jkunu s-suġġett ta' din is-satira fil-karnival kif ħarsu lejha. Staqsejna lill-President ta' Malta u numru ta' politiċi miż-żewġ naħat tal-Kamra. Il-President George Abela. Taġobna ħafna, din tfakkarni jiena f'anecdote. The day you grow wiser is the day you laugh at yourself. Jekk tikber, meta tikber fil-erf, jekk titgħallem titħab bik innifsek. Allora ma niddejjaq xejn jiena li jkollna dis-satira fl-antik kienet li sa tarġa' tiġi reintrodotta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura Jose Herrera. Jumma dej, jiena fil-fatt jien u Jason Azzopardi tal-Oppożizzjoni konna darba minnhom kena programm dibattitu politiku fuq mill-mezzi ta' xandir tagħna appuntu kien fuq dil-kwistjoni u tnejn li aħna konna binna ġifieri jien għatt li kien wasal iż-żmien li ndaħlu satira politika. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Importanti għaliex naħseb jekk għandna difett ħafna minna politiċi u għalli nieħdu lil nfusna bis-serjetà. U importanti li nkunu kapaċi li nitqu bina nfusna u naħalli ħalli ieħor jitħaq ukoll daqsxejn bina. Is-satira politika għal xi raġuni oħra kien hemm l-impressjoni illi kienet projbita. Fil-fatt qabel it-tieni gwerra dinjija kien ħareġ regolament li kienet waqfet għal xi ċerti skopijiet is-satira politika, però mbagħad kulħadd inbaqa' taħt l-impressjoni li dik il-projbizzjoni kienet baqgħet. Niftakar li sentejn ilu meta kont għandi responsabbli għall-kultura kont tlabt ċerti nies biex eżaminawli jekk kienx hemm din il-projbizzjoni effettiva. Fil-fatt realizzajna li kienet projbizzjoni mentali li fil-fatt ma kien hemm l-ebda liġi li tipprojbixxi is-satira politika fil-karnival. Staqsejnihom kif iħossuhom kieku kellhom ikunu s-suġġett ta' satira politika. Ħafna nieħu gost jekk issir fuqi. Ħadd m'għandu ħali. Il-kritika trid tkun lejali, ma tridx tkun personali, trid tkun politika, jekk xi ħadd jagħmel xi gaff politiku għandu jaqlaħħa fuq rasu biex aħna nies pubbliċi, però għandha tkun lejali, il-kritika għandha tkun lejali u satira li wieħed jiddieħaq ftit bil-politiċi tiegħu jew bin-nies f'ċertu karigi, ħaġa sabiħa u m'hemm xejn ħażin fiha. Puri ħafna. Ovvjament il-fatt li kontin li ħabbart li tista' ssir, ovvjament wieħed jaċċetta. Però ovvjament nieħu gost ukoll nara nkun nista' ninkil ħbieb u kollegi tiegħi jekk huma jkunu wkoll suġġetti ta' din is-satira. Fl-aħħar jiem dan l-istazzjon żar xi mħażen fejn qed isiru l-karrijiet tal-karnival b'temi ta' satira politika u mill-informazzjoni li ksibna fost il-protagonisti fis-satira politika mistenni jkun hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-membri ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Se jkun hemm ukoll elementi ta' satira marbuta ma' Pjazza Teatru Rjal u d-disinjatur ta' dan is-sit Renzo Piano.